Inselmulkom u jina u Karlo nilqawkom maħna l-din is-sija li ġejja fejn bħassoltu se nlaqawkom ħafna mistidna interessanti u Karlo sejfin ta' xi ħaġa oħra l-programm tal-lum. Kif inti Karlo? Lest? Iva ta' naħseb. Għalli għamilna pjan tal-aħħar u veru din il-ġimgħa. Iva, pjan l-lum ħankunu qegħdin nirridekoraw oġġetti ta' ċeramika li għadek kif ġibtom li inti, għaddi kif rajtom issa, ġibt ċertu prodotti li ħankun qed nużaw wieħed minnhom huwa forom bil-tafal abjad. Bażikament ħankun qed nuri proċess vera sempliċi kif nistgħu niddekoraw oġġetti li ovvjament ħankunu qegħdin nżejnu bihom jew nużawhom anke bħala oġġetti biex nagħtu ftit biex nimpressjonaw in-nies il-mistidni li jkollna d-dar. Tajjeb, jiena ġibtlek iċ-ċeramika għal raġuni partikolari però għaliex naf li mal-mistiden tagħna tal-lum se nkunu qegħdin nindirizzaw l-affarijiet li aħna nistgħu nirriċiklaw. U se naraw iċ-ċeramika nistgħux nirriċiklawha jew le fil-verità, u għalhekk iddeċidejna li nagħmlu hekk. Mela tridx tibda mill-ewwel billi turini daqsxejn se nkunu qegħdin nagħmlu. Inti għadti li se tagħmel il-forom, dawn jiġifieri normalment ikunu il-moldings u xek. Tista' tixtrihom jew lesti tal-injam jew tal-ġibs, jew inkella tagħmilhom inti stess. Eżatt, jiena ħankun qed nagħmilhom jiena bażikament fuq il-mandi għandi dan it-tafal, dan huwa tafal abjad. Jinxtara ġo pakketti u kunu nistgħu nużawhom kif iridu li ħanagħmel. Ħanaqta biċċa minnu għandi din il- jinxef waħdu dat-tafal m'hemmx għalfejn toqgħod. Iva, da jinxef waħdu, jieħu ftit ta' żmien biex jinxef imma xorta nkunu nistgħu naħdmuh u nużawh bħala oġġett anke nistgħu nisbawh sakemm ikun għadu warta. Din hija forma tal-kejkijiet. U ħanagħmel kull ma ħanagħmel ħandaħħal it-tafal ġol forma nafas biex noħroġ id-disin u nneħħi l-eċċess li ħajibqa' li fuq barra. L-importanti li tafasha biex timliha sew, u x'veru. Eżatt, ġifieri dik hija importanti ħafna. U mbagħad nistgħu jien qed nigref biex inneħħi iż-żejjed biex imbagħad ma tiġinix ħoxna minn taħt u ma taqbadlix sew. Importanti li meta tagħmilha hekk, u meta naqalawha diġà ħarġet il-forma tagħha. Kemm ta' malajr dil-biċċa ta' xogħol, kemm tissir malajr. Hija xi ħaġa vera li ssir malajr u tista' tiddekora biha kif trid. Ġifieri issa din ħanħalluha tinxef u mbagħad se nkunu nistgħu nwaħħluha ma' wieħed mill-platti jew l-iskutella li ġibtlek jiena nurruhom l ftit se nkunu qegħdin nagħmlu. Dawn huma il-platt u l-iskutella li ġabitilna Valeri llum biex inkunu nistgħu nirridekoraw. Jiena skartajthom fil-verità għax kienu mċaqmin u ħafna drabi ċeramika mċaqma iżżomm anki xi mikrobi fiha u allura ma tistax tużhom iktar. Però flok armejthom iddeċidejt illi nagħmel xi ħaġa bihom. Ħanħallihom f'idejk m'għandix dubju li se tagħmilli xi ħaġa sabiħa. Jiena ħammur biex niltaqa' mal-ewwel mistieden tiegħi illi fil-fatt huwa Nick Barbara illi ġej mill-BirdLife. Nick insellimlek, grazzi talli lqajt l-istedina tagħna. Ftit tal-ġimgħatilu wkoll tkellimna dwar l-asafar illi jaslu għandkom wara li xi persuna tkun ċemplet għax sabet xi asfur ferut. U għandna numru wkoll fejn wieħed jista' jċempel meta jiltaqa' ma' xi asfur ferut, però meta tirċievu din iċ-ċempila, x'jiġri warajha? Normalment nippruvaw nistabbilixxu x'inhu ma' ċirkostanzi, ġifieri ħafna drabi nkun qegħdin insaqsu l-persuna tgħinna ftit billi tibgħatilna ritratt tal-asfur li jkun ikkonċernat. Huwa numru 24 siegħa u xejn. Eżatt. Aġġieli jkollna każi fejn ġenwinament m'hemmx għalfejn tagħmel xejn. Pereżempju għasafar tal-bejt żgħar li jkollhom il-friħ bħalissa ħafna nies jgħidu jaħasra qiegħed hemmhekk mal-art ħa niġbru nieħdu d-dar. U dik ma nikkonsiljawx li jagħmluha għax l-asfur ikun għadha jiġu jidduħsibu l-ġenituri tiegħu. So jiġifieri dak tħalli hemm ma ċaqalqux. Hemmhekk l-iktar titfgħu x'imkien sejf imma importanti ma tdaħħlux id-dar jew tieħdu jew tipprova titimgħax. Tkun qed tfixkel il-proċess naturali u l-asfur jaf imut wara. Imma mbagħad ikun hemm każijiet ġenwini, ġifieri sfortunatament illum fid-dinja tagħna invadejna ħafna n-natura bil-bini u ikollna ħafna konflitt fejn hemm il-bniedem fejn hemm l-attività tal-bniedem u dik tan-natura. Ġifieri jkollna ċertu asafar li jew jaħbtu ma' binijiet jew ma' ħġieġ. Asafar oħra li jispiċċaw fl-ambjent urban minħabba il-problema tal-light pollution bħalissa u ħafna awareness fuqha din inżidu l-awareness fuqha. Fejn qed naraw fuq il-ċfif u l-garnija. Ċfif u l-garnija dik hija asfur il-garnija bħalissa u asfur li xkultant iċemplu l-nies għax letteralment itirju jaqalhom fil-bitħa jew f'xi pool
il-bot mill-irdumiet fej jibejjet u jispiċċa hemmhekk kif jispiċċa hemmhekk jaqa' mal-art u għasfur li m'għandux ħila jitlaq minn mal-art tal kollu bżonn lajnuna. F'dak il-każ ikun għasfur li ħafna drabi niċċekkjaw li jkun all-right, naħdu għand il-veterinarju u ħafna drabi m'għandu mhux biss biex nerġgħu nħarbuhom. U mbagħad ikollna każijiet oħra fejn jew jaħtu ma' wires jew sfortunatament ukoll għandna l-problema tal-kaċċa illegali li ċertu drabi kun hemm masafa li jiġu feruti minħabba fekk. F'dak imbagħad il-proċess ikun daqsxejn iktar delikat. Fil-każijiet kollha għandna veterinari li huma appuntati mill-gvern, kemm aħna kemm il-pulizija u kull min jiġbor safar jieħdu għadhom għand il-veterinarju, issir id-diagnosis, ħafna drabi anke X-ray biex nara jkun hemm xi ksur fl-għadam jew inkella xi problemi interni. Aħna qegħdin naraw fil-fatt filmati ta' meta intom tħarbu dan la safar għat iridu naslu. Dik hija l-aħjar biċċa. Dik hija l-isbaħ biċċa fil-verità. Jiġifieri la darba tistabilixxu xi tkun il-kawża. Eżatt. Imbagħad il-veterinarju jgwidana x'tip ta' kura jkun hemm. Issa over the years tallimna qegħdin nekkwipaġġaw ruħna qegħdin nimpruvjaw iktar. ċertu safar sfortunatament ma tkunx tista' salvhom ħabba n-natura tal-injuries li jkollhom. Imma fejn nistgħu fejn hu possibbli nagħmlu l-aħjar li nistgħu. U ħafna drabi għasfur ikun jirrikjedi anka xhur sħaħ. Ta' riabilitazzjoni. Eżatt, speċjalment tajr tal-priża li jkun ta' ċertu daqs. Jieħu madwar 6 ġimgħat sakemm l-għadam tiegħu jaqgħad u jerġa' jissaħħaħ ruħu. U mbagħad sakemm l-asfur ikun qiegħed ma tantx jiċċaqlaq u jkun tilef il-muskolatura tiegħu. Ġifieri letteralment għandek atleta terġa' ġibu fis-saħħa tiegħu. Ġifieri terġa' nibdew intuħ l-ispazju naqra biex jerġa' jibda jeżerċita ruħu. Nkunu naċċertaw ruħna speċjalment il-kundizzjonijiet tal-rix u ikun fl-aqwa tiegħu wkoll. U mbagħad kif naċċertaw ikollna nerġa' il-vet jiċċekkjalna kif ikun il-progress tal-asfur, nkunu mbagħad nistgħu nħarbuh. U mbagħad hemm proċessi oħra fejn naslu biex inħarbu l-asafar in partikolari. Bħala riabilitazzjoni, ġifieri iżommu għax dawn ma tistax tagħmlilhom ġibs, mhux hekk? Le. U ħafna drabi anke tittoqgħod attent għax anka l-proċess li taqbad asfur u tagħmlu ġo kaxxa, xi kultant jista' jkun ta' stress tal-asfur, ġifieri jaħseb wara li toqgħod tagħmlu ċertu affarijiet jew tipprova titimgħu kuljum u hekk. Allura over the years ukoll żviluppajna ċertu metodi anka konsultazzjoni ma' ċentri barra minn Malta fejn naċċertaw li l-asfur inżommu l-istress fuq kemm jista' jkun baxx. Pereżempju l-iktar ħaġa li nagħmlu komuni hija anke kif nigwidaw lin-nies kif jagħmlu li jekk isibu asfur ferut jitfgħu ġo kaxxa u jżommu ħadlamu għall-kwiet. Għax awtomatikament meta ma jarax id-dawl ma jkollux l-istorbju madwaru jikkalma. U meta jikkalma asfur qegħdin inħaffu l-proċess ta' riabilitazzjoni tiegħu. Ħallilu l-arja ma tattih forsi biċċa ċaruta. Eżatt, u nkun x'imkien għall-frisk. Sakemm taslu intom illi mbagħad tagħtuhom l-ewwel għajnuna. La darba tkunu tajtu riabilitazzjoni aħna fil-fatt kif xtaqna niġu naraw kif tieħdu ħsiebhom, però biex ma nagħmlux stress la safar. Nillimitaw ħafna l-kuntatt li jkollna ma la safar, importanti meta l-asfur ikun qiegħed jiġi riabilitat. Ma nagħlmux l-asfur li jassoċja l-bniedem ma l-ikel pereżempju jew li ma jibqax jibża mill-bdieda. Jiġi ħabib tiegħu. Eżatt, għax dak kważi ifixkel il-proċess biex dak l-asfur jerġa' jirritorna fis-salvaġġ. Aħna fis-salvaġġ mhux se tkun hekk. Eżatt, l-objettiv tagħna huwa li naraw l-asfur jerġa' jkun b'saħħtu lura fis-salvaġġ u meta jkunu tajr li jkun tal-pasta anke jrid jagħmel ikompli l-pasta tiegħu. Ġifieri ħafna drabi wara li nħarbuhom nkunu rridu l-dawla safar ikomplu jpassu jew il fuq l-Ewropa jew lejn l-Afrika. Fil-fatt kellna apparti minn hekk kif rajna fuq il-video wkoll nagħmluhom ċurkett. Iċ-ċurkett huwa importanti. Kont se ngħidlek kif tippreparawhom biex teħilsuhom? Jiddependi mill-ispeċi, ġifieri jekk ikun tajra tal-priża normalment nippruvaw nittajmjaw il-perjodu normali meta l-asfur ikun qed ipassi. Normalment għandek ir-rebbija jew il-ħarifa fejn għandek il-biċċa kbira tal-ispeċi jkunu għaddejjin bejn l-Ewropa u l-Afrika. Allora nittajmjaw dak iż-żmien ħalli l-asfur ikollu l-kundizzjonijiet tat-temp ideali biex minn hemm itir lejn Sqalija jew itir lejn il-Libja. Normalment dak il-proċess. Jew inkella ħafna drabi nużaw anke il-gżira ta' Kemuna. Il-gżira ta' Kemuna hija erja naturali li hija protetta, m'għandekx ħafna storbju, m'għandekx ħafna nies fuq il-post. Allora jekk l-asfur forsi għandu bżonn daqsxejn żmien biex jerġa' isib ruħu fin-natura, intuħ l-ispazju hemmhekk, ġifier ħafna mill-asafar li nħarbuhom fuq Kemuna. Il-proċess ta' ċurkett nagħmlu anke biex ikollna traceability, ġifieri jekk l-asfur jinsab x'imkien ieħor, nagħmlu mod għal ħares l-asfur jinsab mejjed fuq Kemuna. Allura għandna
ċans inkunu nafu isma' mela għamilna xi ħaġa ħażina fejn improvjaw. Sissa ir-riżultati li kellna kienu pożittivi ħafna. Fil-fatt kellna Spanjulet li huwa tip ta' felkin żgħir illi konna ħarrabnieh f'Jannar dak iż-żmien u f'Mejju nstab fin-nord tal-Italja. Sfortunatament kienet tajritu karozza b'hekk sabuħ. Imma l-inqas tagħna ċertifikazzjoni li kien b'saħħtu biżejjed li telaq minn Kamuna għadda minn fuq Għawders għallija baqgħet ran-nord tal-Italja. Ġifieri taħdem xi mod jew ieħor tina ċertifikazzjoni li taħdem. U dik hija proċess importanti anke biex inkomplu nistudjaw fuq l-asafar. Aħna interessana il-pasta tal-asafar li jgħaddu minn fuq Malta, minn fejn ġejjin, fejn qed imorru jbejtu. Inkomplu nitalmu nirriċerkaw iktar fuqhom hekk. Interessanti, immens. Kif qed tgħid inti sodisfazzjoni, xi kemm ikolkom hekk asafar? Kemm il-telefonata tirċievu? Ikollna bejwet ieħor 5-6 telefonati kuljum. Iva. Mhux kollha jkunu jirrikjedu kif qed inti, ma l-pubbliku interessati ġifieri fi din il-ħaġa. Ħafna drabi spiċċajn u għalhekk spiċċajna nagħmlu dat tip ta' xogħol għax spiċċajna reference point ta' ħafna nies, ġifieri ħafna nies għadhom iċemplu l-lum tal-BirdLife Malta, l-ewwel ħaġa jsibu għasfur ċemplu l-BirdLife. N-numru wkoll. U xi kultant iċemplulna anke fuq affarijiet oħra, f'dak il-każ nirreferuhom għal NGOs oħrajn ambjentali li qed jagħmlu xogħol simili fuq annimali oħrajn. U jiġifieri x'għandna nagħmlu jekk niltaqgħu ma' Asfur Ferruġ? Mela, jistgħu jikkuntattjawna fuq in-numru tagħna 79255697 anke matul il-weekends in-number huwa available 24/7. Idealment jieħdu ritratt tal-asfur li jkun ħalli anke nkun nista' nigwidawhom għax ħafna nies sfortunatament ma jkunux jafu x'inhi l-ispeċi. U hemm ċertu speċi tal-asafar titqgħod attent ukoll li ma tagħmilhomx sar jew ma jagħmlux sar għalilek, jiġifieri importanti qabel ma jmissu l-asfur idealment iċemplulna u jieħdu parir minn. U tigwidawhom. Normalment nigwidaw lin-nies jagħmluh ġo kaxxa u jċemplulna ħalli jistennew biex nirranġaw b'mod u maniera li nkun nistgħu niġbuh minn għandhom jew jġibuh għandna. Imma importanti ħafna ma jtuħ xi jkol u xi jixrob għax ħafna drabi jista' jkun li jtuħ xi ħaġa li mhux suppost. Volontà tajba naturalment. Volontà tajba, ma ħafna drabi meta ma tkunx tifhem eżatt x'inhu l-asfur aħjar ma tieħ xejn. Bħalissa dal-aħħar kellna xi ħaġa interessanti ħafna għandna r-rundun l-Swift illi dal-aħħar 10 snin beda jbejjed ħafna f'Malta. Bħalissa tikollna ħafna nies li jsibu żżar tagħhom li hawn mill-bejta dak il-każ huwa tip ta' sfur li l-ġenituri tiegħu jabbandunaw allura nidħlu aħna u qegħdin nirrabbuhom u nħarbuhom. Sewa, ġifieri l-aħjar dejjem tieħu parir minn għandkom meta ssib xi tip ta' festa sfurjosa. Għandna esperjenza biżżejjed biex. M'għandix dubju tagħmlu xogħol siwi ħafna, nirringrazzja lilek u l-kollegi kollha tiegħek anki l-volontarji li għandkom jaħdmu magħkom. Grazzi ta' dan ix-xogħol li tagħmlu anki għan-natura tagħna u huwa servizz mhux hekk. Grazzi Nick, grazzi tal-li kont magħna se nippreżentalek kaxxa illi ippreparalek Karlo żejjina u biex iżomma tifkira tal-programm tagħna. Hija magħmula minn materjal riċiklat u inti tista' tuża għal xi ħaġa oħra. Forsi tista' tagħmel ftit tal-asafar. Nick, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Aħna minn hawnhekk se nifqu għal ftit mumenti ta' riklami, però bqal magħna għaliex għandna diversi mistednin għalikom fosthom għandna lil Dr. Sandra illi se tkellimna dwar l-ispeċi aljeni, għandna lil Daniel illi se jkompli jkellimna fuq l-pakkeġġjar tal-affarijiet u għandna wkoll lil Jean Paul Farrugia illi se jkellimna fuq Zero Waste Lifestyle. Ibqgħu magħna. Grazzi tal-li segwejtu reklami għal dawk li naqdu magħna issa merħba wkoll għal programm Vale u Karlo diġà beda bil-proġetti tiegħu. Kellu dan il-platt li kien bid-disin aħmar diġà ġabu abjad għax taħ passata zeba bajda u xejn. Iva, qed nista' nieħi qod ftit biex inkun nista' ntih passat oħra u nkun nista' nagħmel id-dekupaġġ biex nuża bħala bażi u mbagħad biex inwaħħal il-forum. U hemmhekk għandek l-iskutella li ddeċidejt li tagħmilha. Il-bażi hija roża. Sewwa. Issa ħajoħroġ, naraw iktar. Issa, il-każ ta' ċeramika, ovvjament kulħadd jaf li ċeramika tleq. Iva. Battikata biex tiżbuħha biż-żeba? Ara, tkun battikata jekk naqbdu nibdew nisbaw mill-ewwel bħalma miltina. Okay. Issa, fuq dan il-platt nista' nuri. U l-iktar ħaġa importanti li l-ewwel innatfu l-oġġett. U mbagħad intuħ xkatlatura tajba u li xkatlatura noqogħdu attenti anke kif intu ovvjament għax nirriskjaw li ntarfu it-truf. Imma f'dal każ peress li hawnhekk xkatlajt bil-mod biex ma nagħmilx ħafna storbju ħareġ l-effett tal-krekil. Hekk qed ngħid eħe. U dak ġara għax l-ewwel ħaġa ma kienx katlat sew. U tieni ħaġa bej l-ewwel passata
u tini passata ma ħallejtix tinxef. Allura kien hemm partit minna li bdew jinxfu u peress li taħt kien għadu jiżloq dawk il-biċċiet li kienu ġabdew jinxfu bdew jiċċaqalqu mad-daqqa tal-pinsel li kont qed nagħmel. Ġifier fil-verità fil-każ taċ-ċeramika importanti li tagħti ħin bejn l-ewwel passata u t-tieni passata u kemm jista' jkun tagħmilhom irqaq u xekk naħseb. Iva, isiru rqaq. Issa bħala xkatlatura tuża sandpaper li tkun iktar ħoxna. Ġeneralment il-numru jew ikun tal-100 jew ta' 80. Għax il-glaze hija. Eżatt, il-glaze tkun qawwija ħafna ta' ċeramika, allura noqogħdu attenti u jekk hemm bżonn jekk għandna imbagħtu b'xi allerġiji nilbsu maskra biex nevitaw li jekk it-trab ta' ċeramika li jissem lilna xi ħaġa nevitaw billi nilbsu maskra. Tajjeb, mela issa aħna ħanħalluhom jinxfu ftit u sa dan it-tant se nistidnek biex nitkellmu fuq il-buzzword tal-lum. Tajjeb, il-buzzword tal-lum iddeċidina li nużaw il-kelma rewrite. Forsi ħafna jaħsbu. Iva, ħafna drabi aħna ngħidu u għax dik il-ħaġa ma nistax nagħmilha u dik il-ħaġa l-oħra ma nistax nagħmilha jew u issa ddiet issa m'hemmx tagħmel. Importanti li fejn jidħol mhux biss ir-riċiklar immanka l-approċċ tagħna lejn il-ħajja tagħna. Kif nagħmluha u kif narawha, importanti li jekk hemm bżonn nifqu nżommu dak il-break u naqbdu direzzjoni li aħna nixtiequ mmorru. Ħafna drabi naqbdu direzzjoni li jew ma twassalniex fejn iridu mmorru, jew inkella tkun id-direzzjoni żbaljata. Allura nistgħu nifqu għalhekk il-kelma rewrite jiena apparti dan il-xogħol. Inti tikteb. Nikteb ukoll allura ħafna drabi l-istorja ta' ħajti niktibha u nerġa' niktibha u fil-romanzi li nikteb ikun final differenti kull darba ta' kif ħajti tista' tkun. Mela llum il-buzzword tagħna kienet daqsxejn iktar filosofika minn tas-soltu. Imma b'mod aktar prattiku jiena nagħmel l-istess ħaġa meta nkun qed nippjana il-programm għax nibda nikteb, nerġa' nħassar, nerġa' nikteb, nerġa' nibdel, però dejjem nuża il-karti użati. Jiġifieri jekk taraw l-iskripti għaj dejjem ikun ipprintjat fuq karta illi nkun diġà użajt qabel għaliex. Min tal-inqas għandna naħlu mhux hekk, dejjem nippruvaw innaqsu u kien ħsieb sabiħ ħafna dan li għamiltilna, Karlo. Tajjeb, grazzi. Jiġifieri jekk hemm dawk li qegħdin isegwuna u forsi iħossuhom li għandhom bżonn jagħmlu xi ħaġa ġdida jew pass lura u jerġgħu jibdew triq oħra. Iva, m'għandniex għalfejn nibżgħu. Qalbna, eżatt. Ara, forsi tieħdu dal-ispunt ukoll biex it-tuwa għaż-żeba intom ukoll għaliex le, mhux veru? Iva, vera. Mela, Karlo, jiena se nħallik il-passata tidher illi nixfet naqra mhux ħażin. Iva. Tajjeb, mela se nħallik taħdem. Le, subajja domara ftit żgħira għandi, ġifieri naħseb il-limit tal-ħarġet. Ma ġara xejn dik mhux se tidher issa. Jiena se nħallik u ħammur niltaqa' ma' Dr. Sandra illi reġgħet magħna l-ġimgħa oħra. Dr. Sandra kif inti? Kollha sew? Illum se nitkellmu fuq l-ispeċi aljeni. Forsi min qed jisma'na jgħid fuq l-aljeni ħa nitkellmu. Jaħseb xi ħaġa ġejja mill-ispazju. Fil-fatt fl-ilma qegħdin. Fl-ilma anki fuq l-art, għax speċi aljeni jistgħu jkunu huma bażikament speċi li qegħdin jgħixu barra miż-żona naturali tagħhom. Jiġifieri pereżempju ikonna speċi li ġejja mill-baħar mill-Atlantiku u nsibuha fil-Mediterran, meta normalment di ma tinstabx hawnhekk. Jew inkella nista' nagħti eżempju ieħor li ħafna nies forsi semgħu dwaru li huma l-crayfish, fil-fatt li dawn qed jinstabu postijiet bħal Chadwick Lakes u dawn qed jinfirxu brata maġla ħafna. Fil-fatt. Issa wieħed jibda jaħseb imma daw kif spiċċaw. Eżatt, spiċċaw. Il-crayfish da xi ħadd kellu d-dar, kienu pets probabbilment u ddeċieda illi iħarrabhom. Ġifieri dan hemm bħal crayfish hemm pets oħrajn. Ġifieri hawnhekk nixtieq nagħmel appell kemm jista' jkun li min ikollu pets id-dar qatt m'għandu jħarrabhom fin-natura. Għax daw jista' jagħmlu ħsara lill-ekosistema tagħna, għax ovvjament jikkompetu ma' annimali oħrajn, jekk dawn jirriproduċu brata maġla jisiru invażivi, allura jista' jagħmlu ħsara kbira. Fil-fatt il-crayfish qed tagħmel ħsara kbira lill-ispeċi lokali. Eżatt, ħażrinġijiet, pereżempju, il-marzeb, it-tadpole, dik hija parti mid-dieta tagħha wkoll. Jiena semmejt fil-bidu semmejt il-baħar inti fl-ilma, ġifi dawn hemm ukoll numru ta' speċi aljeni bħal ħut, mhux ħut biss hemm oħrajn, speċi oħrajn illi fil-fatt jiena nagħmel parti minn tim
fil-Università, fil-grupp ta' riċerka tal-konservazzjoni li jaħdem fl-imkien mal-NGO Bikref fejn aħna nagħmlu riċerka sewja fuq dawn il-speċi aljeni li jinstabu fl-ibħra tagħna. Nistgħu nsemmu xi ftit minn dawn l-ispeċi naħseb li għandna wkoll xi ritratti. Ekku iva, fil-fatt waħda li stabbilixxiet ruħha sew Malta hija l-qawsalla, din hija ħuta erbivora, spreadjat ħafna infirxet ħafna fil-fatt dik hija hemmhekk qed narawha fil-fatt fuq television. Għaliex jgħidu la qawsalla, sibni ħana raħuta kollha kuluri. Vera, għandek raġun. Però fatti tant wieħed jista' di għandha isem Malti wkoll għax tant tista' nfirxet, tant stabbilixxiet ruħha kif tista' tara fl-ibħra tagħna illi għandha isem Malti wkoll. Din hija erbivora kif kont qed ngħid u tikol l-alka l-ħaxix. Issa din nara is ekwivalenti mill-moża fuq l-art kif tagħmel tikol il-ħaxix kollu. Din l-istess tagħmel fil-baħar għax tagħmel teqlet il-post u ħut ieħor jew inkella ħlejja oħrajn li jieklu l-ħaxix mhux se jsibu daqshekk xi jieklu. Ovvjament din hija waħda mill-impatti li jistgħu jagħmlu speċi aljeni qegħdin barra miż-żona tagħhom kif għax jikkompetu ovvjament ma' ħlejja oħrajn li huma tal-post. Issa barra minn hekk ukoll hemm ukoll il-cocoa damselfish, dik kombinazzjoni kienet waħda mill-ewwel speċi li ħdimt fuqha jien personali. U ħafna minnhom dawn l-ispeċi fil-fatt jinqabdu fil-portijiet għaliex għax dawn jidħlu mal-vapuri. U dawn il-vapuri li jiġu pereżempju mill-Atlantiku jew inkella mill-Baħar Aħmar, dawn jgħaddu minn passaġġi il-ħut normalment jidħlu pereżempju fil-ballast tanks ukoll għax dawn il-vapuri kbar ikollhom biex jibbilanċjaw ikollhom tankijiet li jimlew jbattlu bl-ilma u kemm il-darba ġifieri jidħlu mal-vapuri b'dak il-mod jew modi oħrajn. U jispiċċaw f'daqqa waħda fl-ibħra tagħna. Infatti mhux l-ewwel darba li Malta jkun hemm records bħalli semmejt din id-damselfish fil-fatt illi instabet f'Malta biss u dini fil-fatt li qed naraw hemmhekk instabet fl-ibħra tagħna biss u ma nstabitx postijiet oħra. Kien ikun l-ewwel darba li Malta tfaċċat. Ġifieri ma nstabitx l-Italja f'pajjiżi oħra tal-Mediterran. L-ewwel darba li tfaċċat fil-Mediterran kien f'Malta. Ġifieri jgħid ġifieri kif ġiet. Issa wieħed daw il-vapuri jew wieħed mill-eżempju hemm mbagħad ukoll jistgħu jkunu aquarium escapees ngħidulhom, jiġifieri jew jeħarbu minn xi aquarium jew xi ħadd ikollu again xi pett id-dar u jiddeċiedi jħarbu fil-baħar. Però l-aquarium il-maħellu. Le, hemm anki aquarium tal-baħar ukoll. Huwa popolari ħafna Malta. Barra minn dawn mbagħad hemm ukoll il-famuża lionfish illi aħna fil-fatt Tiżitu aħna għamilna records tagħha din il-ħuta fil-fatt fit-2016. Perikoluża. Iva, perikoluża wkoll, ftakar meta konna tkellimna fuq l-iskorfon fil-programm tal-ħut perikolus, din tagħmel parti mill-istess grupp u wkoll jiġifieri hija perikoluża bħala ħuta. Din hija importanti ħafna li wieħed jimmonitorja għax anki tista' tinfirex malaj ħafna kif qed tagħmel fil-fatt fil-postijiet oħra mad-dawra tal-Mediterran. Ġifieri isa l-Mediterran sabitu bħala ambjent tajjeb għaliha. Ġifieri meta inti tintroduċi speċi ġdida qatt ma taf se jkun l-effett tagħha fuq il-lokali. Infatti dik parti mix-xogħol li nagħmlu aħna l-Università fejn aħna anki nkunu qed nagħmlu ħafna monitoring biex naraw dawn l-ispeċi x'qed jiġri, jekk hux qed jinfirxu, jekk hux qed jiżdiedu wkoll. Ġifieri importanti ħafna li wieħed jekk jara dawn l-ispeċi għandna fil-fatt l-NGO Bikref għandna is-submission form illi wieħed fejn jista' jirrapporta dawn l-aljeni fil-fatt għandha tidher ukoll fuq l-iskrin biex in-nies ikunu jafu fejn jistgħu ukoll jekk wieħed jara xi speċi aljena li forsi qatt mara bħala jew jaqbad xi waħda minn dawn. Reċentement kien hemm ukoll l-angelfish li instabet. Dawn huma dik hija waħda minnhom fil-fatt. Dawn wieħed meta wieħed isib xi ħaġa bħal din jista' jikkontattjani fil-fatt jista' jikkontattjani bl-email jew fuq il-paġna tiegħi. U jien ovvjament imbagħad inkun nista' nikkonfermawlu jekk din hijiex speċi aljena jew le. Aħna fil-fatt meta għal speċi ġodda għandna wkoll anki xi rigali xi thank you gifts żgħar li nagħtu lin-nies bħala ringrazzjament tal jkunu qed jissapportjaw ir-riċerka li hija tant hija importanti. Inti għandek il-paġna Sea Life Science illi wieħed jista' jikkuntattjak fuqha hemmhekk kif qed inti hemm il-formula wkoll. Eżatt tal-Bikref. Aħna se nkunu qegħdin nagħtukom l-indirizz tagħha wkoll minn hawn u ftit momenti oħra l-email tiegħek fil-fatt hekk tidher bħalissa. U kif qed inti hemm dawn ir-rigali jistgħu jingħataw għal min jirrapporta dawn l-ispeċi li mhux daqshekk tas-soltu.
Grazzi Sandra, dejjem tarif interessanti li taddilna. Qed naslu lejt miem is-sensiela, però suġġetti fadlinna u xek. X'niddiskutu għad fadlinna is-suġġett tan-nerdles. Iva, tal-microplastics fil-fatt. Ekku, però dwar dan inkun nistgħu ngħidulkom propju lejn l-aħħar tas-sensiela. Nirringrazzjak Sandra tal-li kont magħna aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami, eżatt wara mbagħad se nkomplu nitkellmu ma' Daniel fuq dak li bdejna l-ġimgħa l-oħra. L-ġimgħa l-oħra Daniel tkellem fuq li pakkeġġjar u kemm importanti li innaqsuh dan li pakkeġġjar, il-rwol tal-industrija fih, ir-rwol tagħna bħala konsumaturi. Illum se nidħlu fid-dettall ta' x'jiġri minn dawn l-affarijiet li aħna nirriċiklaw, jiġifieri il-ħġieġ, il-plastik, il-kartun, il-metall. Minna ftit ieħor, segwu dawn ir-riklami u jibqgħu magħna. Lura magħna se nkomplu niddiskutu flimkien ma' Daniel li pakkeġġjar. Hello Daniel. Ġejt lest naħseb ikkargatu x'vera. Għax dejjem ikollna ħafna x'ngħidu f'din il-parti tal-programm. Mela l-ġimgħa l-oħra konna qed nitkellmu fuq li pakkeġġjar li jiġi ma' ħafna prodotti milli nixtru u kif għandna niddisponu minnu, jiġifieri fil-borża l-ħadra jew nkella fil-bins l-elettroniċi. Ekku. Issa. Mela, ovvjament, sfortunatament bħala pajjiż minħabba li aħna żgħar, meta dak il-materjal jinġabar, għandna proċess li għaddi li jintażel skont it-tip, pereżempju ta' plastik, skont it-tip ta' kartun. Jiġifieri x'inti fil-borża l-ħadra jkollok materjali differenti kif għedna. Ekku, dak jgħaddi minn proċess lokali fejn il-plastik imur għalih, il-kartun imur għalih. Huwa proċess manwali jew? Huwa proċess manwali ma wkoll hemm element ta' bil-makkinarju, ġifieri jiddependi it-tip ta' materjal. Dan il-materjal mbagħad jiġi maffeġ ġo balal, ħafna minnhom ikunu kważi nofs tunellata kull wieħed u jitpoġġew f'containers u dawn jiġu esportati. Bejtu ieħor container jiflaħ 26 tunellata li tiġi daqs 26 karozza tal-passiġġieri. Ġifieri dak l-ammont ta' skart qed jispiċċa barra minn Malta u mbagħad jasal ġo faċilitajiet biex jiġi pproċessat għar-riċiklaġġ. Mela, tix nibdew naraw x'isir minn kull oġġett li aħna nirriċiklaw. Nibdew mill-ħġieġ. Mill-ħġieġ. Sewwa. Mela, il-ħġieġ meta nitkellmu fuq il-ħġieġ qed nitkellmu fuq vażetti, fuq fliexken tal-luminata, fuq fliexken tal-ilma, li dawn ovvjament wara l-użu tagħhom jekk ovvjament tista' tutilizzhom jekk ħajmorru għar-riċiklaġġ li ħnibdew nagħmlu huwa li meta ħejġu esportati, Malta nesportawhom kollha fil-kulur f'daqqa, jintażlu skont it-tip ta' kulur għax jgħaddu minn proċess anka blazers li jażel il-kannella l-aħdar għalih u l-abjat jew trasparenti għalih. Importanti inti semmejt fil-bidu wkoll li ċertu materjali li jagħmlu ħsara fil-proċess bħaċ-ċeramika titneħħa. Iċ-ċeramika ma tiġix riċiklata. Iċ-ċeramika toħloq anzi problema meta inti qed tpoġġiha mal-fliexken u l-vażetti. Di ma kontx nafa. Ekku għax sfortunatament din bażikament iddub f'temperatura differenti mill-ħġieġ. Il-ħġieġ jiġi imdewweb ovvjament f'temperaturi għolin il-fuq minn 1500 grad Celsius li il-ċeramika iddub f'ħin differenti, f'temperatura differenti. Allura tinħoloq problema fil-proċess. Meta dan il-ħġieġ idub, kif qed naraw fil-filmat, mbagħad hemm forma u bażikament joħroġ fl-ixkun ġdid. Issa, minħabba li jkun magħżul bil-kulur, inti wkoll il-fliexken il-ħodor ħafna drabi jintużaw għal fliexken tal-imbit, il-kannella għal-birra, waqt li il-bojot ovvjament jistgħu jintużaw għal ħafna affarijiet fosthom ilma, kif ukoll vażetti tal-polpa u ta' prodotti oħrajn. Jiġifieri ħafna drabi il-fliexkun ta' ħġieġ li għandna aħna jkun ġej minn ħġieġ irriċiklat mingħajr ma nafu. Ekku, u ovvjament qed tiffranka riżorsa importanti ħafna, riżorsa naturali li huwa r-ramel. Ġifieri meta aħna qed nirriċiklaw il-ħġieġ tagħna, qed nifrankaw milli nutilizzaw ir-ramel mill-ġdid. Tajjeb. Il-materjal li jmiss il-plastik. Sewwa. Il-plastik ovvjament aħna imdorrin b'ħafna prodotti fil-plastik, dak ukoll jiġi esportat ġo balal, meta jasal ikun separat skont it-tip ta' plastik. Mela inti għandek per eżempju, għandek il-fliexken tal-luminata li huma PET, għandek ukoll kuluri differenti, meta nesportaw il-fliexken tal-luminata il-ħodor għalihom u it-trasparenti għalihom. Meta jasal ġo l-faċilità, jitqatta, jitnaddaf, jiġi maħsul
u mbagħad jiġi imdewweb u jiġu boċod żgħar tal-plastik li dawk mbagħad meta In-nerdles. Eżatt, meta inti mbagħad mhux ħajsportaw, ħaj jerġgħu poġġuhom fuq is-suq, daw jistgħu jsiru fosthom ġgiget, flokkiet t-shirts. Ukoll pereżempju min iħobb il-futbol, il-gerijiet ta' ċertu klabs ukoll ġejjin minn materjal riċiklat. Seta' kienu fl-ixkun tal-plastika, veri. Eżatt, fil-fatt iva, hemm ċans kbir li kien hemm parti minnu li kien fl-ixkun tal-plastik. U ovvjament mbagħad għandek ukoll ċertu plastik oħxon, pereżempju dak tal-fixken tad-detergents, jista' jkun li qed jikkontribwixxi għall-amara tal-baħar, pereżempju d-deċċer li qed toqgħod f'ħdej il-baħar bħalissa ġej minn materjal riċiklat. U l-iktar ħaġa tradizzjonali hija li minn fl-ixkun tal-plastik użat jerġa' jispiċċa parti minn fl-ixkun tal-plastik ġdid. Wow, jiġifieri tajjeb illi aħna nieħdu dan it-trabil li nirriċiklaw l-affarijiet għax ikun hemm min jarah bħala xi ħaġa li Importanti ħafna biex. Issa, il-metall u l-kartun joqosna, ħanibdew? Mill-metall. Sewwa. Il-metall għandek żewġ tipi ta' metalli, għandek il-landa, dawk li s-soltu insibu l-botti tal-preserves, l-botti tal-ħalib fihom, u kol għandek l-aluminium li ħafna drabi kunu il-bottijiet ta' xorb. Kif qed naraw fil-filmat ħajġu mafġin bil-aluminium għalih u il-landa għalija, jenata naqas ħana u bil-fannijiet bażikament dan biex inaħħulu il-logos u l-prints ħalli jiġi metal pur, jiddewweb hemmhekk qed naraw 750 grad. Meta jdub ħa ukoll jgħaddi minn proċess ta' ilma biex jitkessaħ, jiġu inglotti, jitaffeċ u minn hemmhekk isiru bottijiet ġodda. U bażikament minn inglotta waħda hemm potenzjal li tieħu 300,000 bott jew tal-preserves. Mela, jiġifieri inti bażikament xi ħaġa li kienet ġejja mill-art, ovvjament għax inti dal-metalli huma ores ġewwa l-art, minflok qed toqgħod tħaffer it-toqob fl-art, qed terġa' tuża metall li bażikament spiċċa l-użu għalih ħalina u qed nirriċiklaw u qed nieħdu riżorsa minnu. U hemmhekk tista' tara t-temperaturi għolin ħafna li ovvjament. Fil-fatt ninnotaw ukoll li biex nagħmlu riċiklaġġ però tkun qed tuża ħafna risorsi naturali oħra wkoll u enerġija jiġifieri. L-importanti li naqsu l-konsum kieku kif dejjem ngħidu, imma almenu jekk le nkunu nistgħu nirriċiklaw. Ekku. Importanti minflok ovvjament nitfawh fil-miżbla. Biex inkunu qed nitilfu kollox imbagħad bażikament. Kull materjal li narmu għandna nagħmlu riżorsa minnu kista jkun mhux hekk, jiġifieri nħeġġukom biex jekk ikolkom minn dawn il-materjali tagħmluhom fil-borsa l-ħadra wara li tnatfuhom għaliex kif qegħdin taraw isiru ħafna affarijiet minnhom. Issa, l-aħħar ħaġa l-kartun dan. Il-kartun ovvjament ġej mis-siġar, jiġifieri hija importanti ħafna, kif qed naraw fil-filmat jasal f'balal. Dawn il-balal ikun hemm checks ukoll fihom biex jaraw li żgur hemm l-istess fibra, pereżempju ta' kartun, għax il-kartun u l-karta mhux l-istess fibra, jitqatta, jintefa' ġol ilma kif qed tara issir literalment soppa tal-ilma biex ukoll hekk hemm xi materjal li mhux suppost kien hemm pereżempju il-plastik jitneħħa wkoll minħabba d-densità. Jgħaddi minn temperaturi ukoll għoljin, mhux għoljin daqs ovvjament il-metall u ħġiġ, tara dik is-soppa li mbagħad titaffeċ u tiġi lixxa, tissaħħan, tiġi imnixfa u literalment inti jiġi romblu kbir ta' kartun li mbagħad jinħareġ fuq is-suq u dawn jispiċċaw jagħmlu kaxxi tal-kartun ġodda u bażikament inti minn kartuna użata erġajt użajt kaxxa tal-kartun għaxet kreat kaxxa tal-kartun ġdida. Interessanti immens, laħtni b'daw il-proċessi, ġifieri, jiena waħda li nħobb ħafna nirriċikla, però ftit forsi nkunu nafu x'isir minnu l-oġġett, naħseb illum immotivajtna biex verament jekk ikollna oġġetti minn dawn nkunu nistgħu nirriċiklawhom bl-aħjar mod possibbli. Daniel, grazzi ħafna ta' din l-informazzjoni, grazzi tal-filmati li preparajtilna x'kienu filmati li spjegaw il-proċess tajjeb ħafna. Aħna se nifqu għal ftit momenti ta' riklami jibqgħu magħna li xfadlilna mistieden ieħor din id-darba se nitkellmu dwar kif nistgħu nużaw anqas plastik f'ħajjitna ma' Jean Paul. Minn hawn ftit ieħor. Grazzi
grazzi tal-li qegħdin isseguna u issa wasal ħin li niltaqa' ma' Jean Paul Farrugia li huwa persuna li għażel stil ta' ħajja zero waste, jiġifieri kemm jista' jkun ma jinġenerax skart ta' plastik u materjali oħra u dan ukoll bidlu fi proġett intraprenditorjali. Jean Paul, kif inti? Grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna, jiena rajt x'tagħmel u interessani ħafna. Din l-attitudni tiegħek ta' zero waste. X'jiġifieri? Kif ġik da' sentimenti? Le, bażikament jintlaqt mill-Malta, insomma xi 10 snin ilu biex nagħmel l-istudju tiegħi. U meta kont qed ngħix barra mill-Malta, insomma Ġermanja u Svizzera daw il-postijiet nafu li daw it-tip ta' nies insomma l-kultura tagħhom jiffokaw ħafna fuq l-ambjent u fuq in-nuqqas ta' plastik u n-nuqqas ta' waste. U meta kont qed ngħix hemmhekk insomma għandu ngħid li tipo kważi kun 3 kantunieri tara zero waste shops, kien hemm ħafna markets li kellhom ħafna tipo jekelu affarijiet mingħajr plastik u mingħajr packaging u bdejt naħdem ma' organizations u NGOs hemmhekk li jiffokaw fuq zero waste. U meta ġejt lura Malta bdejt nagħmel xi proġetti tiegħi wkoll fuq l-awareness tal-plastik u zero waste ukoll. Issa, kif isiba l-ħajja zero waste? Faċli li tgħix mingħajr plastik pereżempju jew taħsdu il dak li jkunek? Diffiċli ħafna ngħidu hekk, aħna nafu insomma din ġurnata our daily lives. Kważi biċċa plastik f'kull roħna li tissib anke fid-dar, meta tara li in-Ċina forsi fil-kamra tal-banju hemm ħafna plastik insomma fil-ħajja tagħna. Jien bażikament meta xi ħadd jiġi fuq jistaqsini li tipprova jinnaqqas it-tip ta' plastik u zero waste insomma jkun iktar zero waste fil-ħajja tiegħu dejjem ngħid u forsi sewwa naf li xi ħaġa ovvjament diffiċli u nipprova ngħidilhom li nagħmlu xi ħaġa li jsejjaħ waste audit li hija xi ħaġa vera sempliċi tista' tagħmilha d-dar. Bażikament li tagħmel wara ġimgħa jew ġimgħatejn tkollok insomma il-borza ta' recycling li nafu tal-gris, tbattal insomma l-borza mal-art jew fuq mejda u tagħmel pereżempju characterization ta' kull kamra li għandek fil-dar. Tgħid pereżempju dal-tip ta' plastik jiġi mill-Ċina, dal-tip ta' plastik jiġi tal-ikel, u mbagħad tibda tgħid ara il-top pereżempju 3 items li għandi hawnhekk huma pereżempju meta minn jiena hawn Malta, intu ngħid li kelli ħafna fl-ixken tal-ilma, tal-plastik, kelli ħafna boros tal-spinaċi, infatti għax nħobb nikol insomma salads u kelli ħafna wkoll boros tal-ġobon ukoll. U mbagħad minn hemmhekk tibda bil-mod isib alternatives li huma ovvjament mingħajr plastik li huma ovvjament ukoll reusable. Nerġgħu mmorru lura għal dak li konna nagħmlu qabel, pereżempju tmur il-ġobon u jtijulek fil-karta tax-xema. Għataw ħwienet fil-fatt. Eżatt, hawn ukoll, eżatt. Imma ħafna ħwienet ukoll ikollhom pereżempju il-bulk food li tmur pereżempju bil-packaging u bil-tupperware tiegħek u tista' timla insomma hemmhekk u tibda tiżen u tista' tieħu kemm trid, eżatt. Dawn huma affarijiet żgħar li kull wieħed minna, però di tal-għoddi toġbitni li tibda tara daqsxejn fejn l-Italjan. Fil-fatt jiena kont qed nagħmilha bit-tappijiet, aħna hawnhekk qed niġbru t-tappijiet biex noħolqu wkoll kuxjenza dwar kemm il-mistiedna tagħna jiġġeneraw tappijiet matul din is-sensiela. Tibda tara forsi hawnhekk nista' naqqas u llum sirt konxja li nkun barra kemm jista' jkun nieħu fl-ixkun miegħi flok kull darba. Eżatt, tista' tieħu reusable bottle u anki pereżempju xi ħaġa tal-kafè forsi tieħu tal-kafè. Ekku. Li huma l-prodotti li aktar jagħmlu impatt fuq l-ambjent tagħna u li nużaw l-iktar spiss fil-ħajja tagħna? Ara, meta jekk nista' insomma nikkompara hawnhekk hawn Malta u Għawdex bil-pajjiżi oħrajn li forsi kont qed ngħix qabel li nara huma 3 pereżempju areas fil-ħajja tagħna l-ilma, is-supermarkets u anke l-ħwejjeġ. L-ilma minħabba l-fatt li aħna nafu insomma ma nistgħux nixorbu mit-tapp insomma l-ilma tat-tapp u minħabba hekk nafu speċjalment issa fis-sajf ħafna nies insomma jmorru u jixtru insomma il-fliexken tal-plastik tal-ilma. Imma ovvjament hemm alternatives bħal reverse osmosis, hemm affarijiet ukoll tal-filters, eżatt li tista' tixtri. Jew inkella tixtri l-kontenituri l-kbar. Eżatt, dik ukoll tista' tnaqqas ħafna mill-plastik. Inkella ġibtilna dal-fliexkun ukoll. Eżatt, għandek ukoll reusable bottles li forsi
tista' timla mid-dar u tista' tieħodha miegħek ukoll tista' tnaqqas ukoll tip ta' soft drinks ukoll. U daw għandhom vantaġġ kbir. Ftit ilu lajt wieħed bħala rigal u fil-verità skoprejt li l-iktar ħaġa li kienet iddejjaqni kienet li noħroġ li xkum miegħi u jisħonli. Eżatt. Dan iżommu l-ekkiesa ħafna ħin, Anke pereżempju tip ta' plastik tal-PET u tal-PAVs li taħallef fil-karozza fis-sħana jagħmel ħafna sara għax jagħmel ħafna leachables u toxics li jmur fil-ovvjament fil-ilma mbagħad wara. U mbagħad it-tieni ħaġa tas-supermarkets nafu li taf inti insomma tmur hemmhekk tkollok ħafna single-use plastic bags u li tista' tagħmel xi ħaġa very sempliċi tieħu il-packagings u tieħu insomma jew reusable bags miegħek u tista' tal-ħaxix u affarijiet hekk. Fil-fatt illum jeżistu anke dawn il-boros u jekk nurruhom ftit huma boros li boros tal-materjal, da tal-organic cotton infatti li tista' tieħu dawn tal-ħaxix u jista' jimlilek insomma li affarijiet li għandek bżonn. Dik xi ħaġa li rrid nadotta f'ħajti. Ħafna drabi noħroġ maġla u il-basket nieħdu miegħi imma l-boros tal-ħaxix kull darba ngħid u ħafna drabi nispiċċa ma nieħux il-borża u nħalli l-ħaxix individwali. Però xi ħaġa hekk hija komda immens illum tista' tagħmilhom inti mid-drapijiet li jkun fadallek ukoll, jiġifieri huma affarijiet li kollha nistgħu nagħmlu. X'hawn prodotti alternattivi hekk aktar fis-suq? Fejn nistgħu nagħmlu differenza pereżempju flok nużaw il-prodotti normali? Hemm affarijiet pereżempju anke ovvjament għandna il-reusable bottles dawek, hemm ukoll ġibt miegħi il-reusable shaver li għax xi ħaġa jien meta niftakar il-missieri jużaw ta' kont tifla. Da jista' xi ħaġa very sempliċi. Jien meta għamilt il-waste audit fid-dar tiegħi u ndunajt li ħafna mill-affarijiet mill-kamra tal-banju kienet il-shavers il-disposables li għandek somma ta' shaver. Dan bażikament huwa ta' stainless steel, l-uniku ħaġa li se jiġġabbar insomma l-waste u il-blades. Eżatt li għandek bżonn xi tinbidilha naħseb xi kun 3 xhur xi ħaġek. U ħaġa very sempliċi. U fil-verità meta tuża prodotti ta' dan it-tip tkun qed tifranka wkoll għaliex ma nindunaw veru tal-plastik forsi hija irħas biex tixtriha, però tixtriha kontinwament meta inti tixtriha darba u mbagħad bħal tal-maskli u li qed nużaw bħalissa. Eżatt, ikunu jistgħu jew single use, tkun darba li jew ovvjament ma għandek euro kull darba jew inkella tixtri waħda tqum ftit iktar u tkun tista' tuża. U l-kamra tal-banju fil-fatt ninġeneraw ħafna affarijiet li jħassru. Anke pereżempju l-affarijiet tal-shampoos u l-conditioners u anke shower gels. Illum l-organic. L-organic u tista' tixtri pereżempju l-bars kif ovvjament kienu jagħmlu qabel ukoll. Li nerġgħu nibdlu għas-sapuna minflok ma nużaw il-ġels li għandhom il-packing tal-plastik. Jiġifieri affarijiet żgħar li jekk noqogħdu naħsbu fihom se nagħmlu differenza kbira. Grazzi Jean-Paul, grazzi tal-li samt l-idea tiegħek magħna, grazzi tal-li ħadd din l-inizjattiva wkoll għaliex inti qed ħajjar lili, jiena nispera li qed inħajjar it-telespettaturi d-dar biex il-koll nagħmlu xi ħaġa li fl-aħħar mill-aħħar se nibbenefikaw minnha aħna għax hekk se nagħlqu n-natura daqshekk. Il-pjaneta waħda għandna, mislufa lilna u rridu ngħaddu għall-itfal tagħna. Grazzi Jean-Paul il ġejt magħna. U minn hawnhekk jiena mill-ewwel se ngħaddi fej Carlo, però qabel ma mmur fej Carlo se nagħtik rigal milli għandna hawnhekk. Insomma, għażel waħda inti ħalli ma nażililek xina toġbok. Hija kaxxa li ġiet riċiklata minn Carlo u żejjin il-eku. Tista' iżomma, ara forsi fil-kamra tal-banju tista' tagħmel li erbad. Tixhomx tal-plastik imma nużaw tal-bambuk jista' jkun. Grazzi Jean-Paul. U jiena minn hawnhekk se mmur mill-ewwel fej Carlo illi miexi bil-proġett illi beda llum. Carlo. Għajdlu. Fiex wasalna? Mela, bħalissa qed nixkatla id-dekupaġġ li għamilt fuq Kif biddiltu? Hej, wow! Mela, il-proċess ma kienx proċess diffiċli, l-unika diffikultà kienet li minħabba il-ħin limitat iż-żeba ma bdiċ tinxef sew fuq iċ-ċeramika. Qabel ma nagħmlu d-dekupaġġ importanti ħafna li aħna nagħtu il-ċans Iż-żeba tinxef. Iż-żeba tinxef biex mbagħad meta npoġġu l-karta biex nadduha bil-kollha tibqa' solida u ma tiċċaqlaqx. Issa jiena hawnhekk qiegħed nixkatla fil-fatt it-tarf. It-trufijiet. Iva. Fil-fatt il-biċċa li nqatat minnha. Jiena kull ma qed nagħmel qed nixkatla t-tarf biex
tinqata l-karta flok użajt l-imqas għax il-qis tal-plat peress li tont tkun diffiċli ħafna biex aħna naqtaw bleżat. Allura hawnhekk jiena użajt Wow, inkredibbli, trasformazzjoni li għamilna f'dal plat. Madux jinaraf mill-li kien. U hekk kif inhu, meta tinxef il-kolla nistgħu nerġgħu nagħtu passata oħra. L-importanti li l-kolla ma jkunx fiha kimika u li hija tajba biex impoġġu l-ikel fuqha. Kont se ngħidlek tista' tużaha l-ikel. Iva, hemm tipi ta' kolla li tista' tuża tkun water-based. Eżatt, biex inti tissiġilla tkun water-based u ma jkunx fiha kimika u dal-plat nistgħu jew tista' waħlu ma' ħajtu żejjed. Jew nkella biex niddekoraw bih. Jew inkella dawk li kuna nagħmlu fl-antik, il-platti l-antiki b'dawk iż-żewġ saqaj tal-linja. Għatanna minnhom. Iva, għataw qed jerġgħu jitlu voga, l-platti saru moda reġgħu. Iva, reġgħu saru moda u platta ċeramika li forsi jkun imċaqqam minn x'imkien nistgħu insalvawh, nirridekorawh u nerġgħu nżejnu. Ma kontx naf li tista' servi li. Jiġifieri mbagħad tista' taħslu wkoll. Mhux washer naturalment, taħslu bl-idejn u tibża ftit għalih. Jiena naħseb li għamil trasformazzjoni hemmhekk għandek l-iskutella. Issa l-iskutella kena l-istess problema għax l-iskutella persi għandha l-fond iktar dam biex damet biex nixfet iż-żeba u hekk użajt 3 kuluri differenti, blendjajt ġo xulxin u użajt dawk il-forom waħħalthom fil-ġnub biex hawnhekk fuq din in-naħa u użajt waħda u mbagħad fuq din in-naħa biex nagħti fejn kien hemm U di tista' tuża l-ikel ukoll. Tista' tintuża l-ikel ukoll, rajt ħadd punt dik il-borza tal-ħaxix tad-drab fakritni ħafna fil-borza ta' San Martin. Xux. U din l-iskutella bdiet tfakkarni fil-karawett. Xem aħjar minn nara karawet għala Maltija ta' veru. Eżatt. Proset, Karlo, u naturalment intom ikolkom aktar ħin tistaw tiddekoraw anki n-naħa ta' barra u tagħmlu tkunu kreativi kemm tridu. Karlo, grazzi ħafna tal-idejat li tajtna llum, grazzi lilkom li segwejtuna, grazzi lil kru ta' Net Television li kull ġimgħa iwaslilkom il-programm Vale u jagħmel minnu programm interessanti, niltaqgħu bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi tal-li segwejtuna. Ciao.